L-imħallef Consuelo Sherry Herrera temmet tindirizza lill-ġurati filgħodu u minnu fih wara ddaħlu jiddeliberaw il-verdett. Wara aktar minn 7 sigħat deliberazzjoni għal ħabta ta' 6:15 ta' filgħaxija, il-ġurati ħarġu bil-verdett tagħhom dwar is-7 kapi ta' akkużi illi bihom jinsabu mixlija Joseph Grech ta' 61 sena u ibnu Kurt ta' 31 sena minn Tal-Pieta. Il-każ imur lura 2 ta' April tal-2017 fil-Ħamrun. Għall-ewwel akkuża li hija l-aktar waħda serja li kienu qed jaffaċċjaw l-akkużati, dik tal-omiċidju volontarju ta' Brandon Patch ta' 21 sena. Il-maġġoranza tal-ġurati konkludew li 2 huma ħatja. Għal din l-akkuża 6 ġurati qalu li huma ħatja u 3 li mhumiex. Brandon Patch, magħruf bħala l-Galalli, kien inqatel b'5 daqqiet ta' sikkina waqt argument jaħraq bejn Kurt Grech, magħruf bħala n-Nemes, u l-eks tfajla tiegħu. It-tieni u t-tielet kapi ta' akkuża kienu relatati ma' skieken użati fil-ġlieda u li bihom twettaq id-delitt ta' Brandon Patch. Il-ġurati sabu lil Joseph u Kurt Grech ħatja b'verdett unanimu illi kienu fil-possess ta' skieken mingħajr liċenzja jew permess tal-Kummissarju tal-Pulizija u li jużawhom barra biex wettqu reat. Is-skieken kienu nstabu fi spralf Tal-Pieta. Ħatja wkoll b'verdett unanimu għar-raba' akkuża illi kisru l-bon ordni u l-paċi pubblika. Għal 5 kap ta' akkuża li jinġurjaw u għeddew lil Liza Patch u Jessica Bilocca, il-ġurati kellhom verdett unanimu taħtija fil-konfront ta' Kurt, waqt li 6 ġurati sabru l-missieru ħati u 3 qalu li mhuwiex. B'verdett unanimu, Kurt Grech instab ħati li kkaġuna ġrieħi ta' natura gravi lil Jessica Bilocca kawża ta' daqqa ta' sikkina fuq ir-riġel tax-xelluk. Joseph Grech ma nstabx ħati li għedet b'sikkina lil Donna Patch. Il-prosekuzzjoni kienet qed titlob illi f'każ taħtija Joseph u Kurt Grech jiġu kundannati l-pina ta' omorhom il-ħabs. Qabel tingħata s-sentenza il-ġimgħa d-dieħla, l-imħallef Consuelo Sherry Herrera se tisma' xhieda tad-difiża u ssir trattazzjoni fuq il-pina.